Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima qal li wara l-qbil mill-membri tal-MUT dwar il-ftehim settorjali tal-edukaturi, il-pass li jmissu għal-iffirmar biex mal-firma l-edukaturi jieħdu l-arretrati lura b'effett minn Jannar tal-2023. Il-ftehim maqbul u approvat mill-membri tal-MUT jinkludi diversi żidiet fil-pagi għall-edukaturi f'kategoriji differenti, fosthom li għalliema ġodda jibdew b'salarju ta' 36,000 euro. Jinkludi wkoll diversi allowances ġodda fosthom pagament ta' darba ta' 1,000 euro u allowance addizzjonali ta' 2,000 euro għall-edukaturi b'iktar minn 20 sena esperjenza. F'kummenti ma' TVM News, il-Ministru Grima qal li l-edukaturi se jibbenefikaw minn diversi kondizzjonijiet imtejba tax-xogħol li huma essenzjali biex il-pajjiż jattira iktar żgħażagħ lejn il-professjoni nobbli tal-edukazzjoni. Huwa qal li numru ta' edukaturi se javvanzaw fl-iskala ta' ċivil permezz ta' dan il-ftehim, b'numru ta' edukaturi wkoll għall-ewwel darba se jibbenefikaw minn allowances oħra. Dawn it-tip ta' inizjattivi qegħdin nagħtu rikonoxximent l-ewwel nett lill-edukaturi kollha li hija xi ħaġa importanti ħafna. U barra minn hekk qegħdin naħdmu anke biex nattiraw aktar studenti f'ekonomija li hija waħda ħajja f'ekonomija li toffri ħafna opportunitajiet, allura aktar studenti qed nattirawhom lejn din il-professjoni tant nobbli, din il-professjoni li tant hija kruċjali, ċentrali, importanti f'pajjiż li jrid itejjeb il-kwalità tal-għejxin tiegħu. Qal li dan il-ftehim jikkonferma li l-Gvern ħares lejn id-diversi kategoriji ta' edukaturi. Irrimarka li l-ftehim iwassal ukoll biex l-istudenti issa se jkollhom edukaturi li jħossuhom sodisfatti u stmati fuq il-post tax-xogħol. Mitlub jikkummenta wkoll minn TVM News, il-President tal-Union tal-Alliema Marco Bonnici qal li jinsab kuntent ħafna b'dan ir-riżultat li ser iwassal sabiex tant snin ta' ħidma jissarfu f'finanzi u kundizzjonijiet aħjar għall-edukaturi kollha. Qal li din ukoll turija tal-fiduċja li l-membri tal-MUT għandhom fit-tmexxija tal-Union u dan jimla lill-Union bil-kuraġġ biex tkompli bil-ħidma tagħha. Bħal Ministru Grima, is-Sur Bonnici qal ukoll li se tkompli l-ħidma fuq il-ftehimiet li jmiss li jinkludu l-MCAST, l-ITS u l-iskejjel tal-Knisja.